Quddiem il-Maġistrat Joseph Mifsud komplet tinstema l-kompilazzjoni ta' Samir Almiri li huwa akkużat bil-qtil ta' Victor McKean f'Santa Lucia. Huwa mifhum li wara l-allegat omiċidju Almiri ħalab lejn Casablanca fil-Marokk fejn wara ġie estradit lura lejn pajjiżna. Fil-qorti xehed is-surġent Luke Vella Kassja li kien stazzjonat fl-Assa ta' Santa Lucia meta rċivew telefonata ta' riħa qawwija ġejja mill-appartament ta' Victor McKean. Is-surġent spjega li minnu fih il-marru l-pulizija fuq il-post u dawn sabu l-bibinnu twieqi tal-appartament kienu msakrin. Sostna li kienu li tal-ordni sabiex tiġi żgassata t-tieqa sabiex jitlu fl-appartament. Il-pulizija flimkien mal-protezzjoni ċivili daħlu fl-appartament ta' McKean fejn sabu demm imċappas ma' xi bibien kif ukoll ma' kutra. Innutaw ukoll li l-fannijiet u r-radju fl-appartament kienu kollha mixawla. Hawn sabu bib tal-kamra tal-banju msakkar u nnutaw ix-xugamani mafużin man-naħa t'isfel tal-bib. Meta dan il-bib ġie żgassat ukoll sabu katavru mgeżwer f'boros tal-żibel u titjir ta' demm mal-ħitan tal-kamra. Il-katavru ġie identifikat li kien ta' McKean minħutu li informaw lill-pulizija li dan kien jgħix ma' Samir Almiri, iżda l-pulizija ma stetx issibu għaliex kien siefer ftit tal-jiem qabel. Wieħed mill-ġirien ta' McKean u Almiri spjega lill-qorti li McKean u Almiri kienu ilhom jgħixu flimkien għal madwar 3 snin u mhux l-ewwel darba li dawn kellhom xi argumenti. Qal ukoll kif kien ilu ma jara l-Almiri minn qabel ma bdiet tinxtam birħa qawwija ħirġa mill-appartament tagħhom. Fil-qorti ta' wix-xita tagħhom ukoll uffiċjali tas-sigurtà fih dan l-Ermolta kif qalu uffiċjal tal-Aġenzija tal-Ivvjaġġar minn fejn Almiri kien xtara biljett tal-ajru għal Marokk. Hawn ġie żvelat li l-akkużat xtara dan il-biljett one way bi flus kontanti.